Il-Gvern Malti esprima sodisfazzjon għall-opinjoni tal-Avukat Ġenerali Giovanni Petruzzella fil-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja favuri talba ta' Malta biex tiġi annullata regola ta' ritorn tal-vetturi fil-pakket ta' mobilità tal-Unjoni Ewropea. Din ir-regola tobbliga lill-operaturi ta' vetturi kbar tal-merkanzija biex jirritornaw lejn il-pajjiż li fih ikunu bbażati kull 8 ġimgħat. Dan se jkollu impatt negattiv qawwi fuq l-ambjent, is-settur tat-trasport u l-ekonomija ta' pajjiżna, partikolarment minħabba l-insularità tagħna. Konsegwentament, l-annullament ta' din id-dispożizzjoni iwassal għal spejjeż ħafna iżjed baxxi għal kumpaniji ta' trasport u allura għal konsumaturi. Meta wieħed iqis ix-xenarju internazzjonali attwali fis-settur tat trasport u tal-loġistika, l-opinjoni tal-Avukat Ġenerali fil-Qorti Ewropea tfisser żvilupp importanti. Quddiem il-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja Malta argumentat li regola ta' ritorn tal-vetturi tikser ukoll artikli mit-Trattat tal-Funzjonament tal-Unjoni Ewropea stess. L-Avukat Ġenerali Petruzzella qabel ma' Malta li din ir-regola ma kienx iġġustifikata biżżejjed mill-Parlament Ewropew u l-Kunsill u ma qisitx l-impatt ambjentali u kif serjament taffettwa l-livell tal-għajxien u l-impjiegi f'Malta, flimkien mal-operat tal-faċilitajiet tat-trasport minħabba restrizzjonijiet ġeografiċi u l-infrastruttura tat-trasport marittimu eżistenti. Għalhekk ikkonkluda li r-regola għandha tiġi annullata. Fis-stqarrija l-Gvern Malti laqa l-pożizzjoni u qal li issa jistenna bil-ħerqa s-sentenza tal-qorti li mistennija tingħata s-sena d-dieħla waqt li tenna l-impenn li jiddefendi l-interessi tas-settur tat-trasport Malti u l-ambjent fil-waqt li jiżgura qafas ta' mobilità ġust u bilanċjat fih dan l-Unjoni Ewropea.